F'mument ta' għaqda u dialogu, insara Musulmani u reliġjonijiet oħra inġabru flimkien fil-Knisja ta' Santa Marija tal-Anġli f'Baħar iċ-Ċaq biex jiċċelebraw il-bidu tar-Randan u r-Ramadan u jaqsmu bejniethom is-sinifikat tas-sawm u s-solidarjetà. Bl-istorja Claire Preka Tarum. Għall-ewwel darba f'ħafna snin, ir-Randan u r-Ramadan bdew fl-istess ġurnata. Okkażjoni biex il-fidi nisranija Musulmana jaqsmu flimkien is-solidarjetà tas-sagrifiċċju. F'ċerimonja fil-Knisja ta' Santa Marija tal-Anġli f'Baħar iċ-Ċaq f'kollaborazzjoni mal-komunità Musulmana Almadija Malta, membri tal-komunitajiet insara Musulmani u reliġjonijiet oħra inġabru flimkien biex jiċċelebraw il-valuri komuni tas-sawm. F'dinja li hija frammentata ħafna, mfarka fejn hemm bżonn kbir għal paċi, aħna qed inwieġbu għas-sejħa illi diversi reliġjonijiet fosthom il-Knisja Kattolika qiegħda tagħmel biex ninaqdu flimkien ħalli nibnu l-pontijiet flimkien. Father Mark jirrefera l-firmat li ttella mill-iskola ta' Ħażabbar li fih l-istudenti żgħar bagħtu messaġġ sabiħ ta' mħabba waqda f'dan iż-żmien ta' riflessjoni. Merħba, salamu alejkum. Xi wħud qed jiċċelebraw ir-Randan, oħrajn qed jiċċelebraw ir-Ramadan. Patri Mark qal li weġġaw kummenti ta' mibeda li saru taħt l-istess filmat minn adulti li suppost qal jagħtu eżempju. Hemm bżonn ħafna edukazzjoni biex nitalmu naraw il-ħafna sabiħ illi hemm f'kulħadd. U dawn l-inizjattivi, speċjalment meta jibdew miż-żgħar, mit-tfal, naħseb li huma fundamentali f'dan il-proċess ta' edukazzjoni. Iż-żgħar waqgħu kull il-ħitan u jaraw biss lil xulxin fis-sempliċità, naħseb li għandna ħafna x'nitalmu minnhom. Jekk nagħmlu l-istess mod aħna l-adulti bejniet naħseb ngħixu f'soċjetà ħafna iktar paċifika milli qegħdin ngħixu fil-fatt. Il-mistednin kellhom l-opportunità jisimgħu messaġġi ta' tama minn rappreżentanti reliġjużi differenti, kif spjega l-Imam Atif. U meta ngħixu fil-imkien, aħna nemmnu li huwa l-aħjar ħaġa nies ġew minn ħafna reliġjoni differenti. Flimkien qassamna dan il-mument tas-sowm u rejna din bl-aħjar mod possibbli li aħna kollha umani, aħna kollha aħwa, aħna kollha bnedmin ejju ngħixu fil-imħabba u fil-armonija. Il-qofol tas-serata kien il-mument simboliku tal-waqfa mis-sawm milli niżlet ix-xemx. Dan il-ġest sempliċi iżda sinifikanti wera s-sawm kemm fir-Ramadan kif ukoll ir-Randan għandu lan li jsaħħaħ id-dixxiplina spiritwali u jqarreb lin-nies lejn xulxin.